Mulej iftaħ li xoftija u fommi xandar it-tifħir tijek. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej. ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tana. Nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr. Nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Għaxalla kbiru il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kolla, fidejhu mal-ijan tal-art, tijow mal-ċaċet tal-oliet, tijow il-bahara xu għamlu, tijow l-art għax bidejh saret. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħdu qoddiemu għarku btejna qoddiem il-mulej li ħalaqna, għalli xu għallatana waħna l-poplu tal-mera tijow u n-naċ tijow. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Mux li kontu l-lum tisimaw leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ, bħal dak nar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u t-tentawni mis-sirjietkom għal-kem raw dak li jien għamilt. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jenet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalek ħlift fil-għadab tijaj ma jitħlux fil-mistrieħ tijaj. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Glorja lil-Missier, lil-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu twilet għalina ejjew nadurawh. Kristu Prinċep oli tana twilet minn Marija Verġni, semmowanja mal-art kolla xandru l-ferħ ta' dil-ġurnata. Il-qaddis ħalliq tad-dinja sura ħat tal-sir msejken biex bħal bniedem jifdi l-bniedem u l-emil ta' jdejhi salva. Mismewiet il-grazzja tinżel, timla l-ġuf ta' xebba safja, l-sirom u ġib fiħdana frott il-fidej fil-misteru. Ġewwa fina dar l-indafa jidħol sidna qisu f'tempju, xemma t-tif se tiġbubija tal-qaddejja u mlitalla. Bija ħa il-natura tana, dak li l-anġlu kien ħabrila, u li l-ġwanni mibgħut qablu ħassu ħdejh sa minġu fommu. U ma stmerx it-tiben f'qajjar tal-maxtura li laqetu, ftit ħalib biex lajxin tiegħu dak li jitma' imqarla safar. Il-qtajiet tal-anġli xandru ismewiet il-glorja talla, bir-raj li ħalaq kollox jider qar fl-ftit rajja. Gloria lilek Kristus sidna, bin Marija Omu Verġni, mal-Missieru mal-Ispirtu ġieħ jintradlek issa u dejjem. Amen. Ejdu l-narajja lil min rajtu, min der fuq l-art, rajna l-mulej imwielet, u l-qtajja tal-anġli ifaħruħ, alleluja. Alla tijaj jint, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal artnix fa maħruqa bla ilma. Għalek ġejt narak fit-tempju mqaddes tijek biex nitaxxa bis-seta u l-glorja tijek. Għax it-tiba tijek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tijek. Għalek imbirkek tul ħajti kolla, nolli dejja u nsejja ismek. Bħal biker mill-aħjar li semmen nimtela, u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta minn dowt fuq friexi fejk niftakar u naħseb fuqek fis-sarjiet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġbenħajk nanni bil-fer. Miegħek tingħaqad ruħi, int tweżinni bil-liminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejdulna rajja lil min rajtu, min der fuq l-art, rajna l-mulej imwielet u l-qtajja tal-anġli ifaħruħ, alleluja. L-anġlu qal lir-rajja, ġibtilkom aħbar ta' ferħ kbir, għax illum twildilkom is-Salvatur tad-dinja, alleluja. Birku emejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewiet il-mulej. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej,
Birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku wirjeħ kollha il-mulej. Birku naru sħana il-mulej. Birku bartu ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej. Birku lieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej. Ħad faħru tollieħ għal dejjem. Birku muntanji u oljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art l-mulej. Birku wejjun il-mulej. Birku wibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej, birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u mrieħel kollha il-mulej. Birku wliet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej, faħru u Alluh għal dejjem. Birku qassisin tal-mulej il-mulej. Birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u irwieħ tal-ġusti il-mulej, birku qaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Misael il-mulej. Faħruh u Alluh għal dejjem. Imbirku il-missier u l-liben u l-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. L-anġlu għal l-rajja, ġibtilkom aħbar ta' ferħ kbir, għax illum twildilkom is-Salvatur tad-dinja, alleluja. Illum twildilna tifel u jsemmuh Alla qawwi, alleluja. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Sion bis-sultan tagħhom. Ħajfaħruh bisfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjuf żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islaten tagħhom, birbit tal-ħadit il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan u ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Illum tweldilna tifel u jsemmuh Alla qawwi, alleluja. Tweldilna tifel ingħatalna eben, is-saltna tkun fuq spalleħ u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep taslim. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, alleluja, alleluja. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, alleluja, alleluja. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu, alleluja, alleluja. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Arra il-mulej salvazzjoni tiegħu, alleluja, alleluja. Twilet il-mulej u l-qtajja ferħana tal-anġli għannew, is-salvazzjoni nafuwa lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u l-ħaruf. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fil-moddi fom il-profeti għad-disejn tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missierna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt.
ħajmexxi l-passi tagħna fi triq ta' slim. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Twilet il-mulej u l-qtajja ferħana tal-Anġli għannew. Is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u l-ħaruf. Alla l-Missier ġeddet kollox fi Kristu. Nitolbuh u ngħidulu. Iben Aziz ta' Alla ismana. Iben ta' Alla li kont fil-bidu għand il-Missier, insirt bniedem fil-milja ta' żminijiet. Għamel li nħobbu l-proxmu kollu tagħna bħal aħwa. Insirt fqir biex bil-faqar tiegħek nistanu aħna. Ġibt ruħek fix-xejn biex iċ-ċokon tiegħek ikabbar lilna u nirtu miegħek il-glorja. Għatina li nkunu ministri fidili tal-Evanġelu tiegħek. Aħna konna fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u int dawwaltna. Imliena wkoll bil-qawwa u l-grazzja u s-slim. Għatina qalb sewwa u safja biex nisimgħu il-kelma tiegħek. Kattar il-frott tagħha fina u fid-dinja kollha għall glorja tiegħek. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu s-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex it-tweri ġdid ta' ibnek bħala bniedem jeħlisna mid-dnub li lilu jżommna mjassra taħt il-madmat tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla.
ليلة الشتوى جوا بتلم كيسها كبيرة فارني فتوم دهلتهم ويلدتي بن قلبي لبيم لي صحنو ديكلهم بخيري ماريا وجسو ديكي تارديا واجي سما فوسنا هلا الكبر هلا الجيل ايش في الفقر في دباتيها ريتين هيك بلا واسيل قلبي لفقرة ولي مسيكنين ما هم كين جسوهانين Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. U tinarfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komputi li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl, billi ħallejt dmirijieti. Tijatijaj bl-ikbar tijatijaj. Għalek nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġel l-qaddisin kollha u li l-komputi tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-Subien, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. Nofru da sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju ta' Katrina Buġejja u l-aħwa Ġefaj. Nitolbu wkoll Alla li tista' kollox biex itwelejt ġdejt ta' ibnek bħala bniedem jeħlisna mid-dnub li ilu jżommna imjassra taħt il-madma tiegħu. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi għax intom dnubietkom maħfura bis-saħħa ta' ismu. Qiegħed nikteb lilkom missirijiet għax intom għaraftu l-dak li hu sa mill-bidu. Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ għax intom elibtu l-ħażen. Ktibt lilkom tfal għax intom għaraftu lill-Missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom għaraftu lil dak li hu sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija u l-kelma ta' Alla qiegħda tagħammar fikom u intom qelibtu l-ħażin. Tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja, l-imħabba tal-Missier ma tagħmmarx fih. Kull ma fija id-dinja, jiġifieri il-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja,
da mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi, iżda min jagħmel ir-rida ta' Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ħajjifirħu ismawijiet u titenna l-art, ħajjifirħu ismawijiet u titenna l-art. Għatu lil-mulej familja tal-popli, għatu lil-mulej sebħ u qawwa, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Ħajjifirħu ismawijiet u titenna l-art. Ġibulu l-offerti u idħlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Inxteħtu quddiemu il-mulej b'tiżjien qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art. Ħajjifirħu ismawiet u titenna l-art. Ejdu fost il-ġnus il-mulej isaltan, ħajżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Ħajjifirħu ismawiet u titenna l-art. Alleluja, alleluja. Jum qaddis feċċa għalina, ejjew ġnus qimu lil-mulej, illum dawl kbir niżel fuq l-art. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Marija u Giuseppi ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lil-mulej. Kien hemm waħda profetissa Anna bint Famuel mit-tribu ta' Eser li kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita għamlet 7 snin miż-żewġa u imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu jkellemna minn mara ta' 84 sena li kienet tistenna, li kellha t-tamiet tagħha. Kull wieħed u waħda minna għandha l-istennija tiegħu jew tagħha. Għandna t-tamiet tagħna. Wasalna fl-aħħar tas-sena u ma tkunx ħaġa ħażina kieku ngħidu ħanaraw ix-xewqat tagħna. Twettqux jew le. Ħanaraw jekk ix-xewqat tagħna jimlewx lil qlubna dil-biċċa. Nerġa' ngħid mara ta' 84 sena kien għadha tixxennaq għal xi ħaġa li timliela qalba. U x-xewqa tagħha twettqet meta iltaqet ma' Marija u Giuseppi li ħadu l-Ġesu fit-tempju. Ix-xewqa tagħna xewqa għal Alla fil-fund ta' qalbna x'inhuma x-xewqat tagħna. Hekk illaqatna ħafna l-ewwel qarje mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu, ħbib tiegħi jgħidilna tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Kull ma fiha d-dinja jiġifieri il-ġibda tal-ġisem, il-ġibda tal-għajnejn,
il-gburija tal-ħajja dan mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. Jekk ix-xewqat tiegħi huma f'din il-kategorija, allura ħbib tiegħi ħanibqa' imxennaq. Jalla x-xewqa tagħna tkun illi naraw lil Kristu induqu it-tjubija tiegħu. Amen. Bil-wieqfa ħalli nagħmlu it-talbit tagħna. Il-verb sar bniedem, l-iben Alla sar bniedem, woġbu jammar fostna. Lil dawk li jilqgħuh jagħtihom il-qawwa li jsiru u li Alla. Nitolbuh għalhekk biex inħarsu bil-fedeltà din id-dinjità li ksibna bit-twelejt ta' ibnu aħna u ngħidu ħajġejb is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Biex kull nisrani iwettaq ir-rieda tiegħek mingħajr ma jidħol f'kompromessi mad-dinja tad-dnub nitolbu. Ħajġejb is-sliem it-twelid tiegħek mulej. Biex il-ħaddiema u min imexxihom jaħdmu bl-onestà u l-ġustizzja u jħallu post għal Kristu fl-ambjent tax-xogħol nitolbu. Biex l-anzjani isibu l-għajnuna u r-rispett mill-familjari u l-ħbieb tagħhom, jħossu li huma meħtieġa fis-soċjetà filwaqt li jilqgħu l-idejat ta' minnu iżgħar minnhom nitolbu. Biex fil-ħajja ta' kuljum aħna nikbru fl-għerf u l-grazzja u l-fedeltà lejn Kristu u l-Vanġelu tiegħu nitolbu. Nitolbu għal dawk li huma moribondi biex bl-interċessjoni ta' San Giusepp ikollhom passaġġ tajjeb nitolbu. Mulej Missier Qaddejs, ibnek ġie fid-dinja biex mill-milja tiegħu aħna nirċievu grazzja fuq grazzja. Għenna biex inħarsu dan id-don li tajtna billi nwettqu dejjem ir-rieda tiegħu u nkunu uli tid-dawl. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixtu l-popor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla, il-missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-mistiera qaddisa tas-sema dak li nistqarru f'idej minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom.
نرفع قلوبنا لفوق، نزح حاير للمولاي الله تانا. سوا وشيرق تساو مولاي مصر قديس الله تديم لتستكلش طيب وتجي تصلفة سنتانا لديم وكل مكان الردوا لك حاير بكريستو سيدنا ليلو قال كان بحلا الله ما نستوش نراوح راينيه فوستنا بحلا بنيدم في المستيرو قديس تالانكارناتسيوني او امنسل منك قبل كل زمان بحلا بنيدم كله البدو في الزمان بيش فهم نفسه يرجع يوقف كل ما تجرف يجدد ويصحح الخلقين كله الرجانا لورا متريق تالتلفين ويمشينا لين السلطنة تالسما. عليك في المكين مالانجلي كلها احنا وكل انفهروك وبالفارخ في المكين انتنوا لك. قديس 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 يسببت الارض مملية بالجلوريا تيه وصلنا فلول التسمويات مبيرك من جاي في اسم المولاي وصلنا فلول التسمويات. قديس تساو انت مولاي انت لاين تقول قدوسية قدس عليك نطلبوك دالوفرتي بالبركة تالسبيرتو تيك باش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا جيسو كريستو لمتاكين سريناتا باش من راي هباتي حال هوبس رات الحاير قسم تا للدشيبلتيو وقال هودو وكولو الكل من دان أجدان هو جسمي ديناتا عليكم. Ekku kol wara li klaħal kalċej reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu biex orbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. دانو المستيرو tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santi jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem wid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, il-Kardinal Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li inti tismawiet, jitqaddis ismek, tiġi salfnatek li kull tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalnieh fit-tiġrej, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja li temm ix-xewqat tagħna l-bnedmejn. Ħin jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
لا تبكي شيء نيني جسو بامبي هالي هالي نالبيكي عشانا نيدني ايو ايو يا انجلي مسيما ميا ميا تراو للمين هلاكم بامبي جوال فيسيا نيني لا تبكي شيء نيني جسو بامبي هالي هالي نالبيكي عشانا ميدنبي ايو تراو باينيكم لله كبير تلهنينا بامبين صديق هلو ويني نيجو بنينا Nitolbu. U Alla, inti tqarribna lejk bis-sem li tatina bis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna ix-xewqa għalejk. Biex waqt li nirċievu dan id-dom minn għandek, bih stess nitwettqu f'xewqatna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O lil tasbih, lil kalmili, lil aziz, lil aziz, dawlet is-sema il-kewmaniti, ħabret il-fidwa tal-bniet.